x'noffrilek? Pulmun, kilwa, kornea, biċċa mill-fwiet? Immaġina dinja fejn dak li jkun jista' jbih l-organi tiegħu stess għal flus. Impossibbli? Fil-verità diġà teżisti, illegali s'intendi. U l-fatt li illegali iktar u iktar tagħmilha makabra l-affari. Imma l-possibilità li tagħti l-organi tiegħek mhux li tbieħhom teżisti kemm waqt li tkun ħaj u anke wara l-mewt. Il-pulmun, parti mill-fwiet, il-kuliewi, tista' saħansitra tihom jekk tkun għadek ħaj, partijiet oħra wara l-mewt. F'ċerti pajjiżi tkun tajt il-konsens inkella ma jistgħux jieħdu l-organi tiegħek wara l-mewt. F'oħrajn jistgħu jagħtu l-permess tal-familja u mbagħad f'oħrajn jekk ma tkunx iddikjarajt li ma tidhomx imissuk, allura l-gvern jassumi li jistgħu jużaw l-organi tiegħek wara l-mewt jekk hemm bżonn. U hawn Malta? Hawn Malta tkun iffirmajt il-kart tad-donazzjoni tal-organi biex turi li int lest li tagħti l-organi tiegħek ma' mewtek. L-importanti imma mhux il-kart biss, imma li tgħid il-familja tiegħek li għandek dik l-intenzjoni. Għax jekk tmut, familtek se jkollha tieħu d-deċiżjoni u tista' timmaġina li l-iktar ħaġa l-bot minn moħħ kulħadd dak il-ħin ikun l-għoti tal-organi tal-maħbubin tagħhom lil ħaddieħor. U għalkemm vera li l-ġisem jibda jiddikomponi wara l-mewt u vera li kważi ħadd madu jemmen li wara l-mewt tmur bil-ġisem b'kollox għal ħajja ta' dejjem, xorta waħda l-idea li jidfnuk b'xi organi neqsin ma tantx tappella. Allura x'jiġi lil xi ħadd jiddeċiedi li jagħti l-organi tiegħu stess? Il-possibilità li ssalva lil xi ħadd mill-mewt billi tagħti parti minnek stess, jew li almenu li fil-mewt tiegħek tkun salvajt lil xi ħadd mill-mewt hija waħda sabiħa immens. Skont studju riċenti tal-psikologa Maltija Marjan Lawri, l-ammont ta' offerti ta' organi jiżdiedu meta jsiru kampanji edukattivi u anke meta dak li ikun ħaparir mant it-tabib. Jidher li persuni li jkunu ġata u d-dem għandhom iktar tendenza li joffru l-organi tagħhom. Fil-verità imma, hawn Malta ftit huma dawk li għandhom id-donor card. Nagħtu każ titħajjer fuq il-card u alla ħares tmut. Imbagħad kif jagħmlu? L-ewwel nett tkun ġejt iddikjarat mejjed biex jibdew jikkunsidrawk għall-organi u trid tkun mitt l-isptar. Mingħajr id-demm u l-ossiġnu, l-organi ma jibqgħux tajbin. Għalkemm il-kornea tal-għajn kapaċi żomm iktar, imma xorta l-isptar trid tiġi avżata mill-ewwel. U jekk kellek kanċer xi darba tul ħajtek, iridu jkunu għaddew mill-inqas 5 snin mingħajr kanċer biex jikkunsidraw l-organi. Insomma, imbagħad tiġi operat biex jitneħħew l-organi. Kollox isir bl-ikbar attenzjoni u qata terġa' tingħatta. L-apparenza ta' ġismek ma jinbidilx, laqqas ma jiġi żvelat ismek, kollox jibqa' anonimu fil-proċess. Jistgħu jieħdu kull tip ta' organu għalkemm hawn Malta l-iktar komuni huwa l-qalb, il-kliewi u l-kornea. U skont id-demm u l-urġenza u kull xorta ta' kriterji mediċi oħra jiddeċiedu lil min sejtuhom, ġieli anke jintbagħtu barra. U jingħataw ħafna organi jew. Skont, hawn Malta qisu xi 30 fis-sena, imma n-numru ta' nies li qed jistennew donatur jista' jkun ħafna u ħafna ikbar.